Għarraba sena konsekuttiva, This Is Us Productions se tkun qed ittella dram oriġinali fl-okkażjoni tal-ġimgħa mqazza li jġib l-isem tal-Innoċenti b'kitba ta' Rodrik Castillo. L-istorja brabta ma' dram ta' din is-sena tibda mill-massakru li kien ordna Erodi fuq it-trabi u it-tfal f'Betlem. Imbagħad għaddew 29 sena u fl-istorja jidħol ir-re Erodi Antipas li kien it-tifel ta' Erodi li ordna il-massakru. Antipas kien qaliba lil ħuħ Filippu mal-mara bil-konsegwenza li Filippu spiċċa telaq mid-dar u mar jgħix f'Betlem. L-istorja imbagħad tkompli tevolvi permezz tal-karattru ta' Salomej, it-tifla ta' Filippu li waqt il-massakru wkoll sfad vittma, bid-differenza li din ma jinqatlitx, iżda jinsterqet biex tittieħed lura fil-palazz. Tkellimna ma' Rodrik Castillo, l-awtur ta' dan id-dram, fejn fi ftit kliem spjegalna l-istorja u l-ħsieb kollu brabta ma' dan id-dram u kemm ħadlu żmien biex kitbu. Dan id-dram huwa fuq l-istess skala ta' drammi ta' snin ta' qabel, dram li jibda traġiku jispiċċa traġiku. Tgħidu li forsi dram traġiku, dram tal-passjoni, imma min huwa mdorri jara l-kitba tiegħi hija kitba fejn idħol dib fuq karattru fil-fatt seraqpat il-karattru ta' Erodi u ta' Salomej. U l-istorja titlaq propju mill-massakru tal-Innoċenti. It-tlieta filgħaxija is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello żar il-provi ta' dan id-dram fejn iltaqa' mal-atturi li tkellmu miegħu dwar ix-xogħol li jagħmlu wara il-kwinti sabiex itellgħu spettaklu mill-isbaħ għall-udjenza. Dan id-dram se jkun qed isir il-ġimgħa 20, is-Sibt 21 u l-Ħadd 22 ta' Marzu fis-Sala tad-Dar Ċentrali. Fl-ewwel jumejn ir-rappreżentazzjoni se titwassal fis-7 ta' filgħaxija u l-Ħadd se tkun qed issir fl-4 ta' wara nofsinhar.